Cup nazzjonalista Bernard Gregg sieħ lezzjonijiet ta' 8 ta' ġunju bħala dak li deskriva passaġġ għal pasni miss. Huwa għal dan f'intervent fuq l-istazzjon televiżiv tiegħu it-tlieta wara nofsinhar b'reazzjoni wkoll għal proċeduri li bdew fil-qorti. L-elezzjoni li ġejja hija biss passaġġ. Passaġġ għal pass li jmiss. L-intervent ta' Grek kien iddominat minn diskors dwar il-messaġġ li jinbat fit-8 ta' Ġunju. Irid jinbidel min imexxi. Dawn id-dikrazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni jsegwu oħrajn li jagħmel tul din il-kampanja li joħorġu fil-beraħ il-mottiv tal-Partit Nazzjonalista għal elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej, bl-iskop li jasal għall-poter. Waqt li ddeskriva l-jum tal-lum bħala ġurnata sewda, Grek sostna li l-perċessjoni li qed tingħata dwar pajjiżna hi dik ta' ġungla. Waqt li kompla bir-retorika konfrontattiva li kull min ma jaqbilx miegħu, b'mod partikolari b'attakki fil-konfront tal-Prim Ministru.